Il-bini għandu xi ftit mill-bniedem. Jitwielet u jikber u jkun fl-aqwa tiegħu u aktar ma jingħata attenzjoni aktar jisbieħ. Imma jasal iż-żmien li jitħallal rieħu, migdut u mmermer u ma jkollux għażl oħra għajr li jorqod raqda twila. Hekk ġra l-Domus Romana, 2000 sen ilu kienet żagħżugħa tbieħ is-saħħa, titax xaqblu li jitrabbew fi ħdana. Imbagħad abbandunawha u ddifnet taħt saffi fuq saffi ta' ħamrija u terrapien sakemm għodwa waħda fl-1881 f'dik l-istess ħamrija qozzot masqa li qajmitha mir-raqda u reġgħet urietha d-dawl tax-xemx. Iżda l-kemm tul dawn l-aħħar 140 sena l-fdalijiet ta' din id-dar Rumana ġew studjati, kurati u murija tgawdija tal-poplu, inkunu mqarqa jekk naħsbu li nafu kollox jew li kxifna kull m'hemm xinkixef dwar id-Domus Romana. Fl-2002 is-sit għamel xi żmien magħluq għall-pubbliku sakemm tlestew xogħlijiet estensivi li kienu jinkludu t-tiswija tas-soqfa u modijiet ġodda għall-viżitaturi. Kienu jinkludu wkoll titjib fil-preżentazzjoni tal-esebiti u xogħlijiet ta' konservazzjoni fuq uħud mill-artefatti u fuq il-mużajk. Xogħlijiet oħra ta' tisbieħ saru fl-2010 u wkoll fl-2021 biex jaħbtu mal-anniversarju tas-sejba tad-Domus. It-temperatura ambjentali tas-sit tingħata attenzjoni partikolari biex jinżamm bilanċ xieraq bejn l-umdità u sħana ġenerata minn tamir tal-elettriku. Dan il-bilanċ hu importanti għax ambjent stabbli jillajma l-proċess ta' deteriorazzjoni. L-ambjent barra d-Domus u kif dan jaffettwa s-sit jiġi studjat regolarment ukoll biex jitfasslu rakkomandazzjonijiet fl-immedjat jew fit-tul dwar is-sostenibbiltà tas-sit. Fost aspetti oħra jiġu kkunsidrati l-effetti ta' tniġġis u l-vibrazzjonijiet tal-vetturi fuq il-bini jew l-artefatti ta' ġofija biex jittieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa. Fl-2019 ħarteġ Malta ssejbet mal-Università ta' South Florida u mal-Intercontinental Archaeology fi proġett imsejjaħ Melite Civitas Romana biex jinbeda stħarriġ u studju ġdid fis-sit tad-Domus Romana u madwaru. Din hija opportunità bla preċedent biex il-fdalijiet tad-dar u l-inħawi ta' madwarhom jiġu investigati b'mod modern u xjentifiku. L-istudju tal-arkeoloġija Rumana f'pajjiżna bekk qed jingħata l-importanza li tixraqlu. Aktar u aktar billi l-iskavi li kien għamel Sir Temmy Zammit fis-sit mhumiex dokumentati bl-aħjar mod u ma fihomx ħiel ta' stratigrafija. Dan in-nuqqas wassal biex l-interpretazzjoni tas-sit tibqa' mhix kompluta u l-arkeologi tal-lum ma jistgħux jisfidaw jew jikkonfermaw l-interpretazzjoni li saret seklu ilu. Il-proġett Melite Civitas Romana laqqa flimkien tim ta' arkeologi u esperti tal-istorja Rumana li qed jippruvaw jifhmu aħjar is-sit tad-Domus Romana u kif jinkwadra f'ambjent arkeoloġiku usa. Għalkemm l-iskavi infushom kellhom jiġu posposti minħabba l-pandemija tal-COVID-19, xorta waħda sar ħafna xogħol siewi preparatorju li ffoka l-aktar fuq studji ġeofiżiċi u skenjar 3D li permezz tiegħu se jinbnew mudelli dettaljati ħafna kemm tas-sit kif ukoll tal-kollezzjoni li jħaddar. Il-mudell 3D tad-Domus Romana se jkun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fil-fatt għal pajjiżna billi se jagħmilha possibbli li l-iskavi jkunu aċċessibbli immedjatament online. B'hekk il-pubbliku jkun jista' jżomm ruħu aġġornat kontinwament ma' kwalunkwe sejba ġdida fis-sit. Il-prospetti jidhru sbieħ. Ix-xogħol li sar s'issa diġà kkonferma l-potenzjal arkeoloġiku ta' dawn l-inħawi u l-preżenza ta' strutturi li jista' jkollhom rabta mill-qrib mal-fdalijiet ta' dawk li x'aktar huma fortifikazzjonijiet. Min jaf x'sorpriżi għad għandha mħejjija lina d-Domus Romana. Tgħid xi darba qatt naslu biex nikxfula s-sigriti kollha li b'nofs tbissima ilha tisfidana bihom fil-ħemda tul da snin kollha? It-tweġiba qatt jagħtihilna żmien. Imma dik storja oħra.